Edin fl-eqqel ta' sajf waluf imorru l-bajja tal-adira kuljum biex jomu jozzu jew jixxemxu fija, però ftit huma dawk li jiġihom f'moħħhom xena li kienet frekwenti fil-bidu tas-sjuf tas-snin 50 u tul is-seklu 19 neħi l-perjodu taż-żewġ gwerer il-kbar. Ix-xena kienet tinkludi l-attività tas-sajt għat-ton fil-bajja tal-adira, l-istess prattika użata fis-qallija, bluzu tad-dajes imsejħin ix-xifu u l-barkazza. Toni Valletta u wieħed minn grupp żgħir ta' Mellieħin li kienu strumentali biex jirrestawrata Binja l-insibu max-xtajta li llum qed isservi bħala l-uniku mużew tat-ton f'pajjiżna. Dina ntużat ġifieri fil-Kavallieri, ntużat sakemm ġew l-Ingliżi. L-unika dokumentazzjoni li sibna li ntużat biex tiddefendi l-bajja kienet meta Napoleon invada l-Malta fis-1798. Xi kavallieri wkoll kienu mietu hawnhekk meta Napoleon meta daħal fil-bajja u xi Maltin kienu qabduhom proġunieri però kienu nħarsu dikinhar stess. Ovvjament kif dejjem jgħidu li l-istorja tirrepeti ruha u fin-1939 dina ġiet meħuda mill-Ingliżi biex jiddefendu l-bajja fi żmien fit-Tieni Gwerra Dinjija. Il-Batterija ta' Westrem msemmija hekk għall-Kavallier Ġermaniż li kummissjona inbniet fi żmien il-Gran Mastru Perellos fl-1716 bħala waħda minn fortifikazzjonijiet ta' madwar il-Kosta Maltija. Wara l-gwerra, ġifier 1943, din ħarġet bħala ċens mill-gvern u bdiet tintuża bħala mahzen tat-Tunnara. Baqgħet tintuża bħala mahzen sa 1999, ċens sa 1999, però Tunnara waqgħet fin 1962. Il-tradizzjoni tat-Tunnara għandha mat 8,000 sena u ġejja mill-Arab u l-Ispanjoli. Fl-istaġun tat-ton li jibda f'Mejju u jispiċċa f'Settembru, ix-xibka biex jinqabad it-ton kienet tintrama f'sitt postijiet strateġiċi fit-tramuntana ta' Malta. Illum din it-tradizzjoni spiċċat hekk kif wara snin 60 permezz tat-teknoloġija, il-metodu kif jinqabad it-ton inbidel u dan wassal biex it-tunnara ingħalqet u llum inbidlet f'mużew. Dan il-mużew uniku huwa amministrat mill-Art Club 2000 li hija għaqda volontarja taħt il-patroċinju tal-Kunsill Lokali tal-Mellieha sabiex tingħata l-ħajja lill-istorja tal-Batterija u tat-Tunnara.